Issa mija jifda għaw għada fl-studio jnaqdu ħafna personi għalix t-nitkelmu dwar attivitajiet artistiċi kulturali illi għet jisħu bħal-issa f-pajizna. L-għonet nil-għamija illi l-Karl Fiorini, direttur artistiku ta' l-International Spring Orchestra Festival. Nil-għamija jikoll l-Fiorella Kamilleri li għaflautista u għattiħu semmux vera fil-konċerti u għankalli l-Luka Lucini illi u għabarrani mux malti pero u koll bħala gitarrista tiħu sem fl-International Spring Orchestra Festival u għdej għandi l-Mario Mikallef li għana nafuħ bħala għattur imma xigur tant naraw għankal vesti tijak bħala direttur u ġvera. Di darba sen il-bsu l-kappel ta' direttur. Ta' direttur, f'din il-play illi jisima Oscar. Dedikata l-ħajja ta' Oscar Wilde. Ta' Oscar Wilde. Fil-fat, din il-sena kor jahbat il-116 il-sena minn mindumiet Oscar Wilde. Allora, għat tajjeb l-intellaw xie xol minn tijaw, bis wara għat naħseb għat leħ. Flok intellaw xie xol illi kitabu, allora jgħan għamlu xaġa differenti, għamlu l-ħajja propja tijaw. Aħna nafu li kellu ħajja imqalba ħafna, ħajja kolorita, għax kien jgħix ħajja doppja, Iva, dana kien miżewġ żewġ tfal u kien gej. U kien qiegħed ma' ieħor, b'ċertu bożi, ma' raġel ieħor, sakemm mbagħad fl-aħħar missier dan tifel, dan il-ġuvni, bożi, iddeċida li jirrapporta lill-Oscar Wilde u kien weħel sente ħabs xogħol ibes u rrovinalu l-karriera. Kienet kontra l-liġi u ma kienu vittorjani, kienu ta' ċerta soċjetà għolja u ta' fin tifel klabb bejniethom. Allora kienet skandlu kbir. Hemmhekk qed naraw il-poster, però nixtieq li tgħid ftit anke dwar l-atturi li għażilt hemmhekk. Proset, irnexxieq li l-ewwel qed insib l-atturi proprja l-erba' karattri li se jaħdmu fiha. Atturi li jiena verament xtaqt li jagħmlu l-partijiet tagħhom għaliex jiffittjaw ferm. Il-partit Oscar Wilde ħa jaħdem ma' Michael Mangione li qegħdin naraw l-ewwel wieħed fuq ix-xellug tagħna tal-iskrin u mbagħad ħdejhem Bowsi, Jean-Pierre Cassar, attur żagħżugħ għandu futur sabiħ quddiemu u bħalissa wkoll laddej fuq teleserje bibu għedewa. Bat, għax jisa għalper ritrat. U bat għanna li l-mara Lorraine Dugo, attriċi ta' Sada Setta, attriċi bravissima ħafna. U liħor kien Joe Patch, li u għattur l-lum il-ġurnata stabili. U jina jgħat nid-direġi għaw għetniħu pieċi namel dan il-xol ta' Alfred Palma, il-ritnajt Alfred Palma għamel bieċa xol ta' jibaħafna, san uħorġu l-aspetti propja tal-karat trutijaw, allora jista' jkun hemm xi xeni jew forsi xi kliem illi jistgħu jixxokkjaw il-minġejjera, imma biex toħroġ il-karattru proprju tiegħu għall-udjenza matura, però qegħdin ngħidu minn 16-il sena l fuq illum il-ġurnata. Imma naturalment billi naraw ċertu xeni ta' ċerta ħabba intima bejn żewġ tirġiel illum il-ġurnata hija xi ħaġa fuq qed tara bejn koppja raġel u wara kollox storja vera. Wara kollox storja vera u rrid noħroġ proprju l-karattru tagħha. Għandu ftit fuq Karl. Karl, l-għaxar edizzjoni tal-International Spring Orchestra Festival li sadrajniku kolla li xinti mux l-ewwel darba li jtkun id-direttur tiegħu. Fiex jikkonsisti l-International Spring Orchestra Festival? Festival ta' mużika klassika, hemm 15-il kunċert. Fil-fatt bdejna Friday li għadda, kien hemm l-European Union Chamber Orchestra u l-MPO Winds. Ta' żewġ kunċerti, l-ġimgħa u s-sibt u l-bieraħ. Ija, kellna kważi full house, ġifieri kienet udjenza sabiħa ħafna. Mela, meta tkun qed tagħmlu l-programm ta' festival bħal dan, kemm toqgħodu attenti li jkun varjat il-programm li jkun hemm stil differenti? Mhix biss u tittara wkoll x'kien għaddej matul is-season, matul l-istaġun. Ġifieri mbagħad imma minn programmah, jien programm ma' mużiċisti differenti llum għandna lill-Fiorella u lill-Luka, il-kunċert tagħhom tkellimna x'nistgħu nagħmlu. Tħaditna l-programm, tħaditna u mbagħad nara kif ħajt qassam matul dik il-ġimgħa kollha. Fil-fatt għandna ġimgħa intensa ta' żewġ kunċerti kuljum. Wieħed wara nofsinhar u wieħed filgħaxija. Eżatt, wieħed fin-nofsija u l-ieħor fit-8 ta' filgħaxija. Tal-lum issa tal-lejla huwa il-Mużew tal-Arkeoloġija, l-Belt, ta' għada huwa komplut, l-erba' St. James Cavalier, il-ħamis ta' Fiorella u ta' Luka huwa Palazzo Pereira, faċċata ta' Casa Rocca Piccola, il-ġimgħa Pjazza Teatru Rjal, huwa kunċert ta' perkussjoni. Tilkom kosta li ħażiltu anke postijiet differenti. Ija li rifrixtu l-kunċert. Mbagħad biex nagħlqu bil-kbir biex ngħidu hekk ċelebrazzjoni ta' mużika klassika bil-Malta Filharmonic, għandna kor, ġifieri Branch Cambridge Dirigi,
Lucia Mikalle, pjanista, u kol Claire de Bono li la mat kanta Malta xa 15 sena toqt Parigi toqt. Zewx toqt il-bot minni. Proset, fjallella, inti oramaj stabilita u Malta, jiġifiri għandek ħafna esperienza, brava ħafna lajk birkek, imma kif tkun l-esperienza li inti tikkollabora ma' artisti oħrajn barranin u ma' mużiċisti barranin, bħal Mualuka per eżempju? Lina xurtjata ħafna li x-mużiċistom minn-induq kolla bravi. Allura dejjem nitgħallem minn għandhom. Ovvjament, kulturi differenti, edukazzjoni differenti, mużikali. Ovvjament. Allura dejjem timprovi, dejjem you develop, tiżviluppa. U hija ħaġa sabiħa. Għax il-mużika hekk at the end of the day, dejjem qatt minn tiegħek. Allura dejjem tfittex affarijiet oħrajn biex dejjem tikber. Luca, lei è italiano, vero? Sì. Allora, com'è l'esperienza a Malta? E perché proprio Malta? Perché sei venuto qua? Ma a Malta, innanzitutto, parlo italiano, no? Bene. Sì, sì, va bene. No, a Malta innanzitutto perché ci siamo conosciuti in Italia con Fiorella, abbiamo iniziato a collaborare con dei concerti in Italia e così via, e quindi era normale arrivare anche a Malta a suonare. Era naturale? Sì, naturale. Questa è già la terza o quarta volta che vengo a Malta ed è sempre bellissimo, devo dire. E com'è a livello artistico? Noi maltesi come siamo? Dal siete... punto di vista di un italiano, insomma? Sì, sì, c'è molta, molta proposta, molta, ed è seguito parecchio, devo dire. Anche l'altro ieri ero al concerto, il secondo concerto del festival, se non sbaglio, il teatro era strapieno, era esaurito e con la gente con una partecipazione molto importante e apprezza molto, quindi bello, devo dire. Oltre ad avere dei posti incredibili, il teatro, palazzi bellissimi, anche a livello culturale molto... E per noi è anche una cosa molto bella avere musicisti del vostro calibro e poterli vedere qua, nella nostra isola, e non dover pagare i viaggi per andare a vederli all'estero, e quindi per noi è un lusso averla qua. Grazie. Carl, dis-sena għamiltu wkoll xi ħaġa differenti illi qabel il-konsert u ġvera qed tagħmlu jisu qed titkellmu. Dik mhix dejjem għamilnija fuq l-ewwel konċert u suppost għandha ssir fuq l-aħħar konċert. Ġifieri li għamil xi ħaġa ġdida għal dal festival kien li ġibt matul ix-xhur ta' Jannar Ferru Marzu u issa hemm ġew perkussjonisti li ħajduqqu matul il-festival li ġew wieħed kull xahar jagħmel masterclasses ma' studenti ta' skejjel sekondarji tal-gvern. Dan qed naħdmu huwa proġett mal-Ministeru tal-Edukazzjoni. U li ħajsiru li matul dan ħajsir dal kunċert Pjazza Teatru Rjal, it-tfal li talmu dan ix-xogħol partikolari ser idoqqu l-aħħar xogħol ma' dawn it-tliet perkussjonisti internazzjonali. Proset. Mela, Mario, biex nikkonkludu wkoll, id-dati u fejn jistgħu niksbu l-biljetti għall-Oscar? Tajjeb, mela, id-dati huma proprju mhux il-weekend li ġej ma' l-weekend ta' wara u ta' wara. Allura se ngħidu. Is-sibtu l-ħadd u sibtu ħadd, 16 u 17, 23 u 24 ta' April. Tibda fit-8 ta' filgħaxija, il-biljetti jistgħu jinkisbu mill-teatru ta' San Ġagbu il-Belt. U naturalment peress li t-teatru huwa dak li hu ma tantx hu kbir, nissuġġerilhom biex isibu bostijiet tajbin jaħsbu kmieni għall-biljetti. Proset, jiena vera nissuġġerixxi. Li kull min ġej kor sa joħroġ sodisfatt din il-produzzjoni. Ħafna direttur ma tistax. Maqdru insomma lil Mario Mikalle. Anke atturi tajbin ħafna, storja li bla dubju żommok u anke li toġobni li inti tqarreb lejn in-nies għaliex din li storja xi ħaġa li ħafna jistgħu jirrelataw magħha jew jekk le jafu lill-persuna li jistgħu jirrelataw. Ngħixu magħha anke llum din ġrat iktar minn 100 sena ilu. Għad applikabbli llum. Karl, kunċerti, biljetti, il-min tissuġġerixxi li attendi? Mużika klassika kulħadd jista' jattendi għaliha. Il-kunċerti huma miftuħin b'xejn għat-tfal, għall-istudenti hija 50% diskont. Ma jħallsux. Le, ma jħallsux. Għal kwalunkwe kunċert. Issa l-biljetti partikolarment dan tal-lejla ta' Fiorella u tal-ġimgħa ta' Pjazza Teatru Rjal dawn jinxtraw minn fuq jew tistgħu tmorru l-Embassy Shopping Complex il-Belt mis-sinema. Jew fuq ticketline.com.mt u għall-aħħar kunċert l-MCC stess. Dar il-Mediterran. Proset, għaliex tajjeb ngħidu li dawn l-inizjattivi aħna nħeġġu lill-familji li mmorru. Illum it-tfal kollha jdoqgħu xi strument, kemmu sabiħ li aħna nibdew nindukrawhom li qed jaraw il-. Huwa importanti ħafna x'int meta tistudja strument trid
tisma wkoll, mhux sempliċement toqgħod waħdek tipprova u xejlek it-tiġi, ma' importanti ħafna li tisma biex il-widna tiżviluppa l-widna mużikali. Parti kbira tat-tagħlim li inti titgħallem tapprezza lil ħadd ieħor u tkun taf anke l-livell li wasal ħadd ieħor biex inti jkollok l-għarxix taspira, mhux hekk? Ovvjament. Mela, Fiorella u Luca, jiena nitlobkom ġentilment biex ma titilqunix, taċċettaw illi tagħmlulna silta flimkien. Mela, illum waqt il-programm tagħna livek. Mela le. Grazzi, grazzi ħafna għaliex ħammurru għal moment żgħir mela ta' riklami ħalli aħna nilħu nissettjaw is-sound tagħkom u eżattament wara dawn il-momenti ostra ta' riklami ħa nisimgħu lil Fiorella u lil Luca idew huna biċċa żgħira minn dak li se jagħmlu fil-kunċert tal-ħamis. Grazzi, minn hawn ftit jieħor ibqgħu hemm.